Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kellu laqgħa sabiħa mal-istudenti waqt Freshers Week fl-Università ta' Malta waqt il-laqgħa u fakkar li l-għada li pajjiżna akkwista l-indipendenza tqedet l-ewwel ġebla tal-Università ta' Malta l-ogħla istituzzjoni edukattiva f'pajjiżna li din is-sena tiċċelebra l-50 sena mill-bidu tal-bini tagħha. Simon Busuttil ifisser kif dan l-anniversarju importanti u juri kemm għall-Partit Nazzjonalista l-edukazzjoni importanti tantu hekk li waħda mill-fora li waqqa fil-Partit Nazzjonalista ippropju dwar l-edukazzjoni. Aħna beħsibna nibqgħu ninvestu ħafna u ħafna enerġija tal-partit tal-oppożizzjoni fil-qasam tal-edukazzjoni. Għaliex? Għaliex aħna dejjem hemmilna u nibqgħu nemmnu li bħala soċjetà rridu noħorġu l-aħjar minn kull individwu. Intant tkellimna wkoll ma' wħud mir rappreżentanti tal-istudenti, Luke Muscat u l-Viċi President tal-Aqda Studenti Demokristjani. Is-sena wkoll ftaħna fl-MCAS kif ukoll Għawdex. Ġifieri ovvjament apparti li aħna din Junior College Università, isna kellna naqasmu f'erba' istituzzjonijiet oħrajn. Deo Falzon, il-President tal-ELSA, l-Assoċjazzjoni tal-Istudenti tal-Liġi Ewropea. Nipprovdu opportunitajiet internazzjonali lil membri tagħna tal-liġi u ngħinuhom kemm mill-aħjar li nistgħu f'dan il-pass importanti li jmiss f'ħajjithom. Tkellimna wkoll ma' Gilbert Montegauci, il-President tal-Klabb tal-Futsal tal-Università taħt il-kappa ta' Mdina Knights. Biex inżommuha University Concept għamilna regoli li biss studenti tal-Università jistgħu jitlu jew kif għadhom kif gradwaw biex hekk inżommu vera University Concept. Għal din iż-żjara kienu preżenti wkoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Joe Cassar, il-kelliem għall-Affarijiet Ewropej Marta Sportelli u l-Europarlamentari Nazzjonalista Teris Komodini Kakija.